Ma nistgħux nibqgħu konformisti. Għandna bżonn ħsieb li jmur lil minn dak li aħna imdorrijin nagħmlu. Pajjiżna mexa l-qoddim kull meta għaraf jimraħ lil mill-ispazju tiegħu. Bekk ma nistgħux nippermettu li naqtaw lura mill-kompetituri tagħna, anzi għandna nkunu innovattivi fil-mod ta' kif noħolqu l-ġid. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa ta' konsultazzjoni mal-Malta Institute of Management. U għafisser kif il-ġid ikun jista' jissarraf fi proġetti soċjali. Bekk proġetti bħal housing soċjali ikunu finanzjati mit-tkabbir ekonomiku u mhux mit-taxxi. U għalhekk il-Gvern qed iniedi l-idea taċ-ċittadinanzi permezz ta' investiment. Il-Prim Ministru qal ukoll li tul is-snin Malta ħadet deċiżjonijiet u inizjattivi ekonomiċi kuraġużi fosthom fil-manifattura, fit-turiżmu, fis-servizzi finanzjarji, fir-reġistru tal-vapuri, fir-remote gaming u fir-reġistru tal-ajruplani. U li kollha ħallew il-frott tagħhom. Il-Prim Ministru qal li bi proġetti ambizzjużi jola il-livell tal-pajjiż kif ukoll titjieb il-kwalità tas-servizzi f'diversi oqsma differenti. U għastqar li dan huwa l-ħsieb li l-Gvern ser jgħaddi fil-baġit li ġej bilan li l-komplu neċċellaw u nilħqu l-ogħla livelli. Għallaqa kienu preżenti wkoll il-Ministru Helena Dalli u s-Segretarju Parlamentari Ian Borg. Fil-laqgħa l-uffiċjali tal-Malta Institute of Management tkellmu dwar il-bżonn ta' taħriġ mill-ġdid tal-ħaddiema u li jkun hemm kwalità ogħla fl-edukazzjoni u waqt li esprimew l-apprezzament tagħhom għall-ħidma tal-Gvern stqarrew li huma lesti illi jagħtu is-sem tagħhom.